aħna pala The Shift kif innexxina nibqgħu ngħixu f'nofs Covid illi bdejna nagħmlu riċerka għal organizzazzjonijiet internazzjonali noħdu grant biex nibqgħu mixin literalment. U waħda minn daw kienet kellna grant mill-International Press Institute li għanunna isma' we have a Europe-wide project biex nifmu COVID funding jekk influenzax l-indipendenza tal-medja f'pajjiżi Ewropew. Kellna 3 artikli, ktibna l-ewwel wieħed, ma ktibtux jien, jiena kommissjonajtu l-akademika, persuna ta' riċerka ġifieri tal-punt għandha PhD, ġifieri persuna li vera nammiraw, vera Elizabeth De Gaetano, waħda mill-ġurnalisti tagħna. Nidma vera metikoluża, ġifieri meta niġu għar-riċerka vera nafda. Għatela, Elizabeth, in your hands, do the research, and then we consult with our international partners u naraw li kollox huwa fair. U da xogħol li dam ġimgħat. Kif riġna l-artiklu? Kien hemm sentenza waħda f'dal-artiklu illi tajt illi kien hemm fondi illi il-gvern ta' lill-medja indipendenti f'Malta ma nafux l-ammonti x'inhuma, ma nafux x'arranġament kien hemm. Dik kienet tajt is-sentenza. U din l-opaċità ma kien hemm b'xi punt fejn ħarġu il-kmamar tal-aħbarijiet u spjegaw ruhom. Dak li konna qed nisperaw illi ikun hemm reazzjoni fejn joħorġu jgħidu isma' aħna ħadna so much amount of money, ma kien hemm ebda arranġament, aħna komplejna mixjin kif konna dejjem nimxu, ma sar xejn minn da. Li saru illi l-edituri ta' 3 gazzetti indipendenti fil-pajjiż ċemplu il-kull we call them our pillars, ġifieri our international partners. Kollha kemm huma l-International Press Institute, Reporters Without Borders, European Center for Press and Media Freedom. ċemplulhom kollha maqudin u qalulhom Caroline Muscat mhijiex ġurnalista, she's a political operative. Flok ta' risposti, iddeċidew li jinaqdu u jattakkawna. Jiġifieri diffiċli ħafna. Operating for who? Ma nafx, staqsir ilhom, ma nafx what political operative I am.